Aħna naraw da l-istudju bħala xi ħaġa pożittiva ħafna, il-fatt li għandek union flimkien ma' ġiex organizzazzjonijiet li qegħdin jaħdmu biex isibu x'inhuwa dħul li persuni f'Malta għandhom bżonn sabiex jgħixu ħajja diċenti. Ġifieri ħafna drabi aħna nisimgħu dwar it-tkabbir ekonomiku f'Malta u ovvjament it-tkabbir ekonomiku huwa xi ħaġa importanti imma mhux biżżejjed. Importanti li nifhmu aħjar in-nies li jgħixu Malta x'tip ta' dħul għandhom bżonn biex jistgħu jgħixu ħajja li tagħmel sens. Aħna nemmnu li f'Malta hawn eluf ta' ħaddiema u l-familji tagħhom li minkejja li anke għandhom ix-xogħol, però qed isibuha diffiċli ilaħqu mal-ħajja. U għalhekk aħna wara li nkunu sibna din ir-riga x'inhuwa d-dħul li persuna f'Malta f'sitwazzjonijiet differenti għandha bżonn, wara li nkunu sibna dik ir-riga, irridu ngħaddu biex nifhmu x'bidla hemm bżonn fil-policies, fil-mudelli ekonomiċi sabiex niżguraw li f'Malta kulħadd ikun jista' jkollu ħajja diċenti.